Fil-qorti beda il-ġuri fil-konfront ta' Anthony Buġeja ta' 55 sena minn Marsaxlok u Piero Di Bartolo ta' 49 sena li jqgħod Birzebbuġa li jinsabu akkużati bil-qtil ta' Albert Brian Rosso f'Marsaxlok. L-omiċidju seħħ fl-10 ta' Ottubru tal-2005 barra id-dar ta' wieħed mill-akkużati. Il-katafru tpoġġa fi xkora u intrema fil-baħar ħdej il-Port Ħieles. Mill-kumpilazzjoni tal-evidenza, il-prosekuzzjoni kienet qalet li dan il-qtil seħħ brabta ma' diskwit fuq dajsa s-sajt li kienet tal-vittma u ta' Buġeja waqt li Di Bartolo kien jaħdem fuqha. Intqal li l-każ seħħ meta iltaqgħu fid-dar ta' Buġeja biex jiddiskutu xi problemi fin-negozju. Żviluppa argument inġibet arma tan-nar u ġew sparati diversi tiri lejn Rosso. L-ewwel li telet tixed kienet is-Superintendent Luis Calleja li dak iż-żmien kienet tieħu ħsieb diversi rapporti dwar persuni li jiġu irrappurtati nieqsa. Qalet li kien daħal rapport fl-asta ta' Ħażabbar minn Marija Rosa Rossa li rrappurtat li żewġha ma kienx mar lura d-dar. Fir-rapport tagħha mart il-vittma qalet li pruvat tagħmel kuntatt miegħu imma kien kollu għal xejn. Kienet marret dej it-torri ta' San Luċjan Marsaxlok fejn kien jaħdem u tkellmet ma' uffiċjal tas-sigurtà li iżda qalilha li ma kienx raħ. Qalet li l-pulizija bdew bl-investigazzjoni tagħhom u anke evalwaw il-filmat tas-sigurtà tat-torri. Mill-aħħar movimenti tal-vittma ħareġ li huwa kellu pawċ iswed li fih kien iżomm pistola minħabba li kien imbeżza li kien se jiġrilu xi ħaġa. Is-Superintendent Calleja qalet li ġimgħa wara li d-der għall-aħħar darba instabet il-vettura tal-vittma f'Ħalaġaq. Intqal li uffiċjali tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili wettqu tfittxija fil-baħar permezz ta' għaddasa u kobbrow iż-żona minn Birzebbuġa sa San Pawl il-Baħar. Hija xedet li mill-informazzjoni li kellha il-Pulizija Rosso inqatel fil-garaxx ta' Anthony Buġeja. Mill-investigazzjonijiet kienu instabbu xi demm u għafsa fuq il-bib tal-garaxx u l-art kienet inħaslet. F'dan l-ewwel jum xedu aktar individwi li dakinhar kienu uffiċjali tal-Pulizija. Ħareġ l-aħħar telefonata li għamel il-vittma kienet ma' Anthony Buġeja u wara dik it-telefonata l-ebda waħda ma twieġbet. Intqal li l-vittma kien mar fl-uffiċċju tal-eks assistent kummissarju tal-Pulizija Michael Kassar u qallu li kien imbeżza għax kien qed jiġi meddet mill-isqallin minħabba li kien ta' informazzjoni lill-Pulizija Sqallin fuq xi kriminalità.